Issa fuq il-lob nibqgħu fuq suġġett interessanti naraw biċċa teknoloġija li ħadbiddel totalment il-mod kif inti tikkontrolla il-computer tiegħek. Prodott mid-ditta Leap Motion. Is-swaba ta' jdejna huma l-iktar għodda li aħna nużaw kuljum għal kollox. Illum ġejna l-emkas biex naraw teknoloġija ġdida li ħadbiddel il-mod kif aħna nikkomunikaw mal-computer sana. Il-kumpanija ta' Leap Motion bdiet is-sena li għaddiet permezz ta' Kickstart li huwa website fejn nies jistgħu jagħtu l-fondi biex kumpanija toħroġ l-idea tagħha. Ma x'inhi di t-teknoloġija ta' Leap Motion? Mela, il-Leap Motion hija a hand gesture device tisfrutta l-infrared signals li joħorġu minna, inti tpoġġi dejk quddiem dawn l-infrared, ovvjament ma tkunx qed tarahom, però li jkun qed jiġi fl-iskrin ikun qed tarah inti b'għajnejk. Dan huwa mezz innovattiv fl-interazzjoni mal-teknoloġija li fejn konna nużaw mouse, keyboard u touchscreen issa ma missu xejn fl-arja. Bħala operating systems ma' żewġ operating systems u hemm ħafna logħob fejn wieħed jista' jieħu gost juża din Leap Motion biex jieħu gost. Ma issa ġejna bil-qiegħda quddiem computer u d-device fi dan huwa Leap Motion. Tista' spjegalna ftit x'inhu? Pratikament bħala konnessjoni kull m'għandek bżonn dan il-cable, dan huwa device magħmul for desktop, jiġifieri ma tistax tmur il-bot ħafna. Qed tiġi wkoll integrated f'laptops. L-importanti li jkun hemm biżżejjed dawl u li ma jkunx hemm xi sors ta' riħ. Tara fl-10 tiswaba u hija accurate 0.5 mm. Mela palissa qed naraw ras ta' skeletru, siġbida se tużaħ naħseb fil-klassi ta' biology eżempju. Ekku, pereżempju tista' tuża idek, jekk nressaq idi lejja, nizzoom fuqi, jekk imur il-bot, jekk nuża subajja, jindika li fejn għandi. Alright, ġifieri ma titjanek ukoll l-ismijiet tal-għadam. Mela ma tidħol il-lob nidħol jien sorry ħadlek postok hawnhekk għandna l-logħba Cut the Rope li infatti di ħarġet l-ewwel fuq touch devices, iPad u Android u hekk u li darba nilagħba bil-Leap Motion mela. Ġibni hawnhekk fl-Mcast biex nisfruttaw dawn it-teknoloġiji l-ġodda. U nżomm ovvjament pass mal-innovazzjoni. Din it-teknoloġija ġdida ħad tiġi sfruttata minn student fejn dal-istudent ħaj jibni applikazzjoni għaliha. Taħseb li għaddi t-teknoloġija tieħu flok